Radio 101 jipprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. l-ewwel ġranet f'Malta meta ġejt lura mill-eżilju tal-Uganda għaddejtu mid dar mal-familja. Nkun noħroġ biss għal-Knisja u biex nagħmel xi dawra żgħira ma' għalda u ma' tfal. Imbagħad ħassejt il-bżonn li nibda niċċaqlaq mir-rabat u ninżel nara l-belt. Wara l-vjaġġi avventurużi li kont għamilt fl-aħħar tliet snin ma kienitx xi impriża kbira. B'dan kollu kont eċitat. Kien li fuq erba snin ma nara. Ma kont rajta għat Il-belt il għalija kienet u għada il-qalba ta' Malta. Fil-ftitħin liberu li kelli rabat dejjem bid-nis ġejjin jarawna d-dar, kont għawdejt l-lal daw l tfal. Kun gost niħu l-kafe maħħum n wassalhom l-skola ta' s ta' San Giuseppe fil-rabat stess. Immur s-suq maħalda l-enati kienet li noqot nir jew nismahom jir rakkontawli Tonjo Tonio u vanni kolla molol fuq zewt siġġid zar maġemp il poltruna ti għaj filaxi jakinu jqodu jisumawni u jistaqsuni u jidġildu l min minnom għandi noqot nisma. Għalda kienet um u toqot issa jukol ju u tini xidaqa fuq rasi u tajdi li kont etin inżid bitfal jo xew meta tajt li jek. U issa ta' faċenda jo issawi li l-ħwejjeċ u t neħili d-bajja mill-l-bis li ġibt l-ura miyay. U kienet kontent ta' tħares lejna bit-bissima kalma u friska li kienet t la' wicċa wara dawk il-ħames snin ta' batija Għalda kienet għada fl-ħjar taħħa. Kultant kienu jitfacċaw o Malda, Iris u Wanda mill-kamra l u kienu jitax u jaraw it-tfal li kien ilu mal ħames snin magħhom b'dawk l-għajnejn kbar iħarsu lejja u jisumawni. it sija jida f'dawk il-ġranet sajrit li r-ravjul, l-imqarrun, ir-ross fil-forn u l-kawlata u sabit li dentiċi mill-isbaħ. Għada tiela mill-bahar ordnata għalik, għalt li kollha kuntenta meta ġitbi għad-dar. Jaħasra kont ri u eleganti se terġo u semnuni, kod najdilom bidda. Inżilt il-belt balda u bit mejaj. Għalda u jien minn arma ndunaw bdejna nimxu 8 fit bħan namrati. Konna ninsew li kena żewġ subin mfarfra u d-dimna. Tonjo u vanni kien il-lomsmin -um ma jinżlu l-belt u għal-jom kienet xalata kbira. Malid tħalt poterjal rajt teatru mġarraf ma wicċi, għalih isni jisni rajt ħabib midrub u mweġġa. Kien jider immens bil-kolonni enormi tijaw jisom ġiganti feruti bil-ħadid tas saqaf jisu kostilji mikxufa, borġ ġebel fuq iħor, abbandonat u umiljat. Kien bħal-ijat jirrapprezenta għal-darba id-dram tijaw stess. Kont smajt li l-Oberge de France kienet waqat. Tħalt fi strada mezzodi nara kienet spiċċat għal kollox. Rrid l, l barraka biex nara l-port u nurih li tfal. Għal daqalt li l gallerija kienet nofsam tajra u ma t tis-sokra Tħanna San Juan, il-Kappella Ġermaniza, ironija tad-destin kienet imħarbta u mġarfa il kabnani kienu tilfu l-parti ta' fuq. ftit kif għallu li ma tarx San Ġuanna l-kollox, bomba mill-gbarnet kienet splodit ftit passi bot minnu. Il-orti kienet dizastru ta' rovini. Il-palazz tal-gvernatur kellu ġewna ħinfarrak. Il-kazin Malti fejn tħalt ftit sakemm għalda marret mat matfal, kienu għanofsu u l azma kien Kont rajt bizzejjet. u kont rajt biss il-bini imwaqqa u l-ġebel, ma kontx rajt il-mijiet ta' mejtijin u d-mija matriqat, u ma kontx smajt il-krip tal-feruti. Għalda għajiet u d-dejiet, Tonio u Vanni, u d-dimdak dizastru kollu, bil-reazzjoni naturali tal-etaraħħom, mux biss ġiom labtit imma b'dew jil li kellom il-ġoħ u tħanla f'kafe. Ġibtilom platt pastizzi. U jina u koll ħad gos nixxob il-kafe sħun u ndu il-pastizzi wara tant zbin. Iżda l-belt midruba, kem kienet midruba, ma kienieċ belt li għedat mut. it teatru kellu għalbu maqtuwa. Kont duna ma li taraħ. Imma l-belt kienet diġa bdiet um fuq taħħa kienet bħal dewiet il-feriti u nfasċatum warbet il-ġebel minn nofs u reġat bdiet xoss id-dem sħun u wahmar jitċir kolla fil-vini taħħa. Il-banek u l-uffiċi kienu kolla miftuħa xlif il-Banko di Roma u il-Credit Foncier li maderu xiktar. Il-Ortibis kienet għada ħal-Balzan u n-nis kellom il-flus il-kummerġ kien reġa beda irra il madwar dak l-adam tal-gwerra. F'nofs nar morna ħallija niklu għant il-papa u l-mama. Il-papa fetħenna fl-xkun port mill-odma. Imbat għalda marret il-rabat matfall. Jina rrit nara l-belt fl-axija ma tħol u t-ħroġ nis Flasġija l-belt kienet kolla ħajja bħal dejjem, anzi, donna iktar minn qabel il-gwerra stradarjali kienet iffullata nelluf ta' Bahrin u soldati, inglizi, Maltin, Amerikani u Jugoslavi, fizzjali Maltin da' s-xita. L-irġil li kien għadhom taħt il-levaħ li f'dawk li kellhom is-sena tal-bini kienu f'parti kbira tagħhom fil-battle dress. It-tfajliet li dak il-ħin kienu ħerġin mill-uffiċċji kienu libsin tajjeb. Kważi kollha kellhom dbielet u ġkiket ta' barra għata sabiħa li kienet tati jom il-qat. Kienu rqaqu, kienu tilfu dik il-lajma ta' min mandu xamel u kienu żbieħ. Il li manara mara kera min qabel il-gwerra, għallu wieħed mid dilettanti li l-tajt miħaw. Ma bdejt naraf f-kwazi il Il-gwerra kienet tellat l-standard kol ta' kol-ħattu kabret sawa il-klassi ta' nofs, Eluf ta' ġuventuru xabbit kienu skrivani fil-hafna uffiċi tal-gvern imperjali u tal-gvern ċivili. in numru tal-fiziali kien jenat bil-mijiet. Hafna, malli waqfu l-bombi, bdew jizzoġu. Hafna uħrajn bdew jitarsu. in numru tal-namrati kien enormi. Hafna ma' k'nux jistaw jizzoġu għax ma' kellom xdar. Iżda ma' k'nux jaqtaw album li jisibu fejn defsu rasom. Stradarjali tal lekk allegra u kontenta. Kien il-nexie la tibqa bil-rovini taħħab kollox it-tri principali ta' Malta. Il-nies kienu ferħana fuq ruhom li bsintajjeb friski. Ixxuħ bil-bsaten li kien għadhom ma nqatawx għal kollox kienu għadin fil-kampanji fejn kienu marru joqodu minħabba l-gwerra. Dak il-pass ġdid maġġel tal-folla ta', ta stradarjali kien il-pass ta' Malta ta' wara l-gwerra li Malta tal-lum. Femt mill ewwel li kienet bdit u kienet ġejja esplużjoni soċjali f'pajjiżna. Meta jispiċċaw dawk l-impigi kollha tal-militar mad-dokjard u kien mad navi navy x'kien se jiġri. l standard kien tela. Iż-żgħażagħ kellhom il ġwa viv ġisimhom ħafna iktar milli li wara kollox ma konniex reqdin il-war damage. Imma l-war damage kien limitat għall-industrija tal-bini. Għatli li industrija tal-bini għajxu ħafna nis u jitċirkolaw ħafna flus. Bumbat wara l emigrazjoni il-gvern ma kien jista jimpiega nis iktar, specialment nis tal-pinna. Il-civil service kien iffullat. Kenem zmin għabel il-gwerra matakont na' fl-skrivani kollha kemm. Setaw kienu mija u uh ħamsin, imissamurodum. U kellum muntanji ta' karti ta' nis, ta' files. Għadni niftakar is-sultu rugalja, u mill-anzjani jirrakkonta fu l-impiegati ta' żożitu fl-axxar snin seklu liħor. U jħed mill-kapijiet, kien jirrakkonta, kien dejjem imbezza li jħurriħ, kellu dejjem umbrella fejn l-iskrivanija. Xinġiħat kien irrit jidħol fejnu kien iħabbat u jistenna u kien jiftaħ l-umbrella u jatti wicċu biex ma jħosx il-kurrent. U jerġa' jiftaħa qabel li jħor jiftaħ il biex joħraċ. Jiena il-ħat civil service iħor. Nis bħal Edgar Bonavia, Jimmy Galizia, Edgar Arrigo, Duardo Mifsud, Petro Cocchino, Dr. Tillo Kritien, il-professur Bernard, Sir Filippo Policino, ma kienu kunis li jiftħu l-umbrella biex ma ħossux il-korrent tabib Il-kwistjoni kulturali tal-lingwa li kienet qabel taqsam il-partiti politiċi kienu atlua, kif kien intqal il-bombi taljani stess. Kienet immonopolizzat ftit iżejjed importanti kem kienet importanti il-ħajja politika tal pajis Il-kwistjoni tal-futur kienet ser tkun bla kif kont id-duna minnu fiħ jekk taf tħares lejn dik il-folla ta' stradarjali il-kwistjoni ekonomika u soċjali. Ma konniex intellettualment preparati u maturi biżejjed għaliha. Konna stennejna dejjem il-bajtra misjura ta' afħalna. Il-pajis kien disiplinat bizzejed biex l-evoluzzjoni ekonomika u soċjali tagħna tiħu il-kors ta' evoluzzjoni aqlija u mhux ta' rivoluzzjoni. Il-leva kienet għamlet ħafna ġit. dik il-violenza kollha tal-gwerra, dik il-propaganda kollha ta' mibeda kienu taw eżempju ħażin l-iżazaħ u l-itfall. U xkien ser fl europa wara l-gwerra? l-Europa kienet f'qaret u kolla rovini. X'eżempji konna ser Ir-radio kien kompla aqadna mal-Europa. Xieħriġt minn puterjal biex nieħu l bass tar-rabat rajt in-nies bin rajja tifforma il qs fejn il basses Kienet ħaġa ġdida l-Malta u għawajt qalbi. Il-gwerra kien ġebet maħħa ċerta disċiplina li tant kenna bżon. Oseb truħin dur bħal turista f'pajjiżi. Kem maffariet kien odbidlu? Wara l ewwel ġimma rraba dr li nibda hu l-istim. Ġajna morna niklu għallijan il papa u nżinna matfall. tfal Għat-tfall, sant Anton. Li baħ kif kien, blaħsara, b'dawk iż-żewxċi gbar li għaw għal mastru u b'dawk lejunz biħ li kienu jirrakkontaw dik il-kalma taħħom l-istoria tal-emoddi. Għallija, għattart, u għal-balzant istatajt li ma kienux intlaqtu bil-gwerra, u ma kienem xejn eċitanti Jina walda morna naraw l-Lady mifsuqt, brispet ta' zewġa, sarugo li kien miti id Kienet villa prezziozi, villa biġnin mill-lizbax. It-tarraġ li minnu titla bieġnin għad-dar nisħajeli u l tarraġ ta' ġnien li għanna f-pajizna. L-Lady u rritna l ta' sarugo li kienet edha ta' datta għalija. Forsi ek, għaltinna nibda nirraġuna ħjar nibda nifem l-praspar li għawun l-lum. Lejdi mifsud baqa dejjem l-istess, spirituza, simpatika, imma stramba. Daħar li kont kellimta fit-tul kien ftit qabel il-gwerra, kien ċemplitinna u stiditna biex njuhdu t temaxa Kienu joqogħdu ta' f'Victoria Avenue. Sarugo kien skuża ruħu li ma kienx jista' jiġi ħadna teħu imbat tal-bitni nikbela santa tal-mejtin. Int li taf tebbil bil-malti iktib santa għal koka tal-mama li ħallitna. Ridek tajt fil-qosor li li kell kienet sajjan kien tan tajjeb li kien jamel ġi tu kol roħ U li ta' dan kien ħaqqa si il premju fil-dinja l oħra Għax kienet dedikata għax xol taħħa. U tatni tni kaxxa tal-kawba mimlija santi tal-mejtin kienu nis bil-baffi u nisaħoċnin li jek ma kunu xjafu jisajru tajjeb, kienu jafu jiklu tajjeb. ħadet il-lalda maħħaddu l-ġnienu ħallitni s santi u marruħ il-koka li kienet ta' fissajjar il-tissir spirituali. Xin serugo sabni mitluf għal dak is santi u nis bil-baffi, xis biegħajt li xkot etna għamil beta jitħaq. Għaddimijaw u għallinajt li l-koka mietet bindġestjoni. Warra l-belt narra l-furjana fejn twelit u trabbejt. Kienet ġurnata sabiħa ta' marzu, kolla xemx li s-saxhan minar ma taħra, u dak il-ġmielu, dak id dawl kollu tas-sema kien jikxef aktar il-mizerja li l-povra furjana kienet waqat feħa. Sa' z-zewċ tagħha sam taħħa san publiju u l-kapucini kienu tfarku. U s-sarrija t-istatajt minn meju tal-1942 sal ta' Deċembru tal-1944 għal sentejnu u saret il-parroċċa. Fl-1944 s in- il-navata prinċipali biex il-Knisja terġa t u ġiem tal ħajt li qasam il-Knisja mill-parti l-oħra tal altar -al maġġur u um mill-kopla li kienu marru għal kollox. Għajb li il-Knisja t -il dik il-kurċifissjoni sabiħa ta' Giuseppe Kali. Fortunatament, il-pittura kbira ta' San Publiu tal-Favre kienet neħit u għalek ġit salvata. San Publiu ntlaqat fit-28 april tal-1942. Kienet l-ar ġurnata li rrat il-Furjana fil-gwerra kolla. Meta ntradmet il-kripta mitu t il-ruħ fostom Dun Paul Portelli. Dun Paul kien ħabib kien assis kuit u eżemplari. Il-familja tiegħu marufa bħala ta' salvu roza kellum ħanut ta' xama fejn iknisja. Għedin iftakar nanti kienet kultant ta' il il flus il fwidneja, e -ja ta' kont biex nishtri xama u nishala u ddim d-duluri. U għom dum Paul kienet tajd li bfuċi twajba li għada fudnejja ejja għazel xama sabiħa biex taħti gost l madonna U kodni ma fi knisja u rridnara s-sagristan jixħala dak il-ħin stess. Kienu għaddew fuq 30 sena. il forjana li kodnaf kienet nofsa fl-art. Fitri wara l oħra numru kbir ta' djar kienu bla saqaf, blaħitan, bit bittara ċidar minn barra, esposti għal mal-temp. Kultant kuntara xi kwadru li baqam dendel maħajt, t kolorit kien għalmenu jaqta il-monotonija tal-ġebel imwaqqa. Wara s-sur kien iġiblek xnina. Il-kwartir fejn kien d-dar u l-appartamenti kien spicċa. Strata Santanna, taħt il-loġoċ kif konna nafuqa, kienet farket u tħarbtet. Xieħbib antiki tal-familja ġewju fil bija. Ftakarna fl-modju għal-għulli nisparaw li narawkom fostna. Jiena malda kon diskutejt fejn immorru noqotu u kont tħajjart immur noqot ta' Id-dar tal-belt kalla ħafna ħsara. F'ta' slima dar tal-familja ftit minn ar-reddut li kienet biħsara zaħira u li kienet vojta. Taslima kienet edha sir it-ċentru principali tal l-abitazzjoni u kollox kien juru li jgħat ġit kompli tikber. Kella tjar Arjużi komdi, moderni, kienet nadifa. Il-ħsara fija kienet zajram, ma kellix ġonna imma kella passiġġata stupenda matul il-bahar. It-tfal kienu se jsibu ħafna tfal oħra ta' mparum ma min jagħmluha. Kien jaqbilli għalhekk insibu fitxu il belt u mmur f'dar tagħna f'taslima. Il-furjana kienet illa, edha titlef sa minn bejn iż-żewġ gwerer ħafna mill-aħjar familji tagħha. Meta bdew imutu x u lidhom dik kienu żewġu marru joqogħdu ġeneralment ta' slema ma raġawx marru lura l furjana Ħafna oħrajn kienu telqu min għal raġuni u minn għal oħra Il-familja ta' Denaro, ta' Salomone, ta' Jones, ta' Amato Gauci, ta' Semini, ta' Bonavita, ta' Vella, ta' Depiro, ta' Bonello, ta' Randon, ta' Tabone, ta' Ġus Fadala, ta' Bonnici, biex nsemmi xuħud minnom kienu osfru. Issa bost oħrajn kellhom id-dar imwaqqa. Jiena wara l dak kollu li għaddejt minnu kont bħal inħoss il bżon inħares lejn il-futur. U tas kienet iċ-ċentru tal-futur soċjali ta' Malta. Ma kellix iktar is-saħħa noqot ndewwi rovini tal-belt u tal-forjana. Rit najx fambien ġdid li għet jikber. Rit ninsa il-gwerra. Imma meta rajt il-forjana umiljata u abbandonata b'dak il-mod, meta rajt dik il-ħsara kollha ħassejtni ta' qgħu waħda ġurdin qiegħed jaħrab minn vapur li qed jeħreq. Ħassejt ġufija li kont qed nitradixxi fejn twelittu u trabbejt, u biex najtek donni strħajt minn dawk it-traqat waqali ma kellom xil korraċ ċanfruni bħala persuna dekaduta de dek li tiġi umiljata kellom dik id-dinjeta li jgħatu risposta fis silenzju taħħum. U id-deċetaj dak il-ħin stess li niġi noqt il-forjana. Kienet wara kollox terġa t-ikber bħal-fjudi tal-ġonna taħħa id-deċidejt l-intella dar imwaqqa bil-flus tal-war damage. Kenna il-flats ta'na imwaqqa. Imma kienu zar u flats ma konċ naħmilom. Dar biss tista' dik is-sodisfazzjon li meta tala il-bib għala t dinja barra. Fi flats trit ju ma trit, isek ta'x ma ħaddieħor. Kot għadni miġbut wis lejn l-idea ta' Malta ta' qabel il-gwerra, forsi ta' Malta qabel iż-żewġ gwerer biex insir hop il-flats. Għat li kont rajt bizzejet mir rovini tal-gwerra fil-beltu fil-furjana u frasi li murnana it-tletti bliet tan-naħa l-ohra, kif aħna ta' dinnaħa konna nafuħom. Itfall kienu ħadu l rasi biex noħodom bil-lanċa jew bid dajsa u id-deċidejt li noħodom miħaj. Kif għadal li jumejn mill ħmistax il-ġurnata vaganzi li tajt li l-nifsi qabel ma niprofa nibda naħdem u jiena u t tlaqna mir-rabat għax tal-belt biex nieħdu l-lanċa tal-isla. It-tfal ġennu x'intela fuq il-lanċa. Morna dritt għal prua jiena għad f'nofsom biex nurihom u minfehmhom. U rejtom il-floating dock immens li kien kważi kollu marra. Spiegħajtilhom kif il-bastimenti kbar tal-gwerra kienu jitlu fiħ biex jissewwew. U rejtom it-talabot nofsu marra ġol-port kelli fejni sinjur mill-lista li kien kull ma jiġri fil-port u għalli l istorja kollha ta' dak il-vapur li seta' tajjar nofs il-Belt u nofs il-Forjana. Ma konċad nismajta. Fi 26 ta' marzu tal-1942 kenaw fil-port zewġ vapuri ta' konvoj li kien irnexilu miskitċaw l-attakki ta' deski. Kriġaw mill-u għaf pajizna dimostrazzjonijiet fuq swar. Minħabba d-dizorganizzazzjoni u l-insperienza intilefu iżmin, għabel ma bdew jinħattu. Iżda ġunkers 88 u l-shtukas ma telfu iżmin. Għal 6-sijat bdew jattakka u dawk iż-żewġ vapuri. It-talabot u l-pampas. Għaluli li kienet xena terribli. It-talabot għabat u l għaw ħamru l-bahar. U kikus splodew il-bombi u l munizjon li kellu fuq kienet tinkiteb traġedja kbira fl-istorja tal-gwerra f'pajjiżna. l tonna, kif nafuħ ħafna ħbieb tiegħu, irsista kien felaħ biex ifittex iwarra bin-nies mill-binni tal-Furjana li jati għal port. U kien il-kuraġġ erojku ta' Lieutenant Dr. A. Coppowit u it tim tiegħu tan-Navy fostom xi li b'sogru kbir ta' ħajjetom tellaw il-munizzjon fuq u maħallawx li jistaw jisplodu. Sadattant tant in kollha li toqgħod fuq iswar li jagħtu għal port ġew imdaħla fi shelters Ir-re ta' l li lieutenant Copperweight il George Cross. Il-faċċata tal-isla li, li tagħti għal baħar bilkemm kont tarafa. Jiena l-isla kont inħobba u kont mitħla mhux ħażin tagħha għallija kienet zaħira fostħuta u l-izbaħ wahda. Kienet belt ferħana li tilqa u d-durbik. Kienet xopp in nis għax belt fuq ruħa u tħopp in nis kienet kif jajdu ferħana briċa. Tiħu gost bli għanda u tħopp tur ġanda. Taċaċu jew bux taċaċu ma killix wicċ sit il kara il nis tal-isla u ma għax u ma soċevoli. -ja -i -i j -j u jħossu bżon bżonn numan li bħal jaqsmu l-ferħ tagħhom ma' Dik il-mara tal-Vanġelu li tilfet il-munita meta sabita għajdenna Ġesu Kristu stess sejħet lil ġirin biex jifirħu magħha. U għonek, eżis-semmija, ikonna ir r-rakkontana l-lum. I li qed semaw rajt Malta tinbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101, għadu kif waslilkom dan il-programm bil-permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni, Klab Kotba Maltin. Recording Engineer John Bruno. Ari Manuel Kauki.